Il-Prim Ministru Robert Abela għażel il-membri tal-Kabinet li se jkomplu t-tieni parti ta' din il-leġislatura li se jkun fih il-Prim Ministru u 17 il-Ministru u 8 segretarji parlamentari. It-tliet deputati laburisti nisa se jkollhom ir-rwol fil-Kabinet, 2 bħala Ministri u oħra segretarju parlamentari. Żewġ id-deputati minn 23 se jkollhom issa ir-rwol ta' Ministru. Iċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra tal-membri tal-Kabinet saret fis-sala tal-Ambaxxaturi fil-Palazz il-Belt. L-ewwel li nagħta l-ġurament kien id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fejn ġie kkonfermat bħala Ministru għas-Saħħa. F'Kastilja jassisti lil Prim Ministru Robert Abela se jkun hemm Carmelo Abela bħala Ministru responsabbli mill-Aġenda tal-Iżvilupp Sostenibbli tan-Nazzjonijiet Magħquda, id-dialogu soċjali u l-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Il-Ministru Veteran Evaris Bartolo ħal ġurament tal-ħatra bħala Ministru għall-Affarijiet Barranin li miegħu se jkollu l Stefan Zrinzo Azzopardi bħala Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej. Il-Professur Edward Cicluna ġie konfermat bħala Ministru għall-Finanzi. Fil-Ministeru tiegħu se jservi għall-ewwel darba Clayton Bartolo bħala Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u l-Ekonomija Diġitali. Il-Ministeru għall-Enerġija u l-Maniġġjar tal-Ilma għadda fidejn il-Ministru Michael Farrugia, waqt li l-Ministeru għall-Edukazzjoni għadda fidejn il-Ministru Owen Bonnici li miegħu se jkollu lil Clifton Grima li se jibqa' Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Sport u Għaqdiet Volontari. Il-Ministru José Herrera se jkun responsabbli ta' Ministeru ġdid, dak tal-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. Il-Ministru Ian Borch ġie konfermat bħala Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali li miegħu se jibqa' jservi Chris Saġus bħala Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni. Justin Caruana ġiet ikkonfermata Ministru għall-Għawdex, Michael Falzon ġie wkoll ikkonfermat Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali. Miegħu se jkollu l Silvio Parnis bħala Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u l-Persuni b'Diżabilità. Bidla fit-tmexxija tal-Ministeru għall-Ġustizzja li għadda fidejn il-Ministru Edward Zammit Lewis li se jkun responsabbli wkoll tal-oqsma tal-ugwaljanza u l-governanza. Miegħu se jkollu lil Rosien Kutajjar, wiċċ ġdid fil-Kabinet li ħadet il-ġurament bħala Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi. Fil-Kabinet ta' Abela bosta Segretarji Parlamentari ġew elevati għall-Ministru, fosthom Rodrik Galdes li ġie elevat għall-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali, Silvio Xkembri li ġie elevat għall-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar, Giulia Farrugia Portelli li ġiet elevata għall-Ministru għat-Turiżmu, Aaron Farrugia li ġie elevat għall-Ministru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar u Clint Camilleri li ġie elevat għall-Ministru għall-Politika Agrarja u Sajd, Drittijiet tal-Annimali u Protezzjoni tal-Konsumatur. Ma dan tal-aħħar Deo De Battista se jibqa' jservi bħala Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur u l-Indafa Pubblika. Fil-Kabinet daħal ukoll għall-ewwel darba Dr. Byron Camilleri li ħafideħ il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi li miegħu se jkollu s-Segretarju Parlamentari Alex Muscat. U ġdid ukoll fl-Eżekuttiv li se jkun responsabbli mill-oqsma taċ-ċittadinanza u l-komunitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.